Ikompli n-negozju tal-Partit Laburista fil-proprjetà li akkwista f'Pembroke fl-1979 mingħand il-Gvern Laburista. L-aħħar żviluppi f'din l-istorja il-mod kif il-Partit Laburista issa ħareġ espressjoni ta' interess biex jinnegozja ir-Raffles, proprjetà li minnha jista' jdaħħal sa 600,000 euro fis-sena. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Djoni Borg qal li dan in-negozju fil-proprjetà mill-Partit Laburista qed joħloq bilanċ kbir fil-finanzjament tal-partiti u qed jagħti vantaġġi kbar lill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista minn barra daw il-kontatti li l-Partit Nazzjonalista m'għandux, il-Partit Laburista bħalissa qed jinnegozja r-Raffles. U se jkun qed idaħħal 600,000 fis-sena minn proprjetà li jakkwista minn fuq dar il-poplu Malti, minn barra l-kasini li għandhom biex naraw dal-Partit Laburista kif eżattament jopera. Kemm jopera minn taħt b'mod għalija politikament skorret, dan hu mod skorret. Il-Partit Laburista kien kiseb il-proprjetà tiegħu f'Pembroke 40 sena ilu, proprjetà li tinkludi r-Raffles, l-Australia Hall u l-Victoria Pub. Mill-aħħar żewġ proprjetajiet il-Partit Laburista diġà akkwista madwar €1,000,000 u issa fadallu l-aħħar negozju, ir-Raffles. Il-proprjetà f'Pembroke, żona turistika tal-ogħla livell, inkisbet bit-partit li fiha l-Partit Laburista ċeda l-Freedom Press fil-Marsa lil Malta Shipbuilding. Tul is-snin il-Partit Laburista kiser il-kundizzjonijiet tal-kuntratt mal-Gvern fuq il-proprjetà f'Pembroke għaliex ma ħallatx iċ-ċens u ħalla l-proprjetà abbandonata, tant li din inħarqet għal diversi drabi. Din il-proprjetà, partikolarment l-Australia Hall, għandha valur storiku, iżda dan intilef minħabba sarat li din ġarbet meta kienet abbandonata. Gvern Nazzjonalista kien beda proċeduri kontra l-Partit Laburista dwar il-ksur tal-kundizzjonijiet tal-kuntratt, iżda l-Partit Laburista kompla jtawwal il-proċeduri biex meta l-Partit Laburista kien elett fil-Gvern, l-istess Gvern Laburista waqqa l-kawża kontra il-Partit Laburista biex bekk il-Partit Laburista jkollu fakultà u l-libertà li minkejja li kiser il-ftehim jinnegozja l-proprjetà. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew sostna li minkejja l-pressjoni pubblika l-Partit Laburista jibqa' jabbuża minn proprjetajiet li kiseb mingħand il-poplu, fosthom numru kbir ta' każini li huma proprjetà tal-Gvern u numru ta' djar li ttieħdu mingħand in-nies biex isiru każini Laburisti. Il-negozju tal-proprjetà f'Pembroke l-aħħar tappa f'din il-mixja tal-Partit Laburista li jsir miljunarju minn fuq il-proprjetà tal-poplu.